Merba tfal, jiena Mirjam u nilqakom għal-rok noħra biex naqraw storja flimkien. Mela l-ktib tal-lum jismu Xtaqet issir il-Mamà, kitba ta' Graziella Calleja, tpinġija ta' Sue Flask, pubblikazzjoni BDL. U llum miegħi għandi l-ħabib tiegħi jismu Matti. Ejja Matti għax bdejna. Kif inti Matti llum? Tajjeb ħafna, qed tara x'għandi fuq il-mejda, x'inhuma dawn? Proset, xogħlijiet differenti. Intom tfal, x'ixtiequ issiru la tikbru? X'ixtieq issir inti la tikber Matti? Għadu ma jafx. Mela hija ħanurrik x'hawn xogħlijiet hawnhekk. Nibdew? Mela, hawnhekk għandi il-postier. X'jagħmel il-postier tfal? Ħanara Matti. Proset, iqassam littri. Hawnhekk għandi xi ħadd ieħor. X'insejħulu dan Matti? Ekku, pompier biex jitfi n-nar. Proset. Issa għandi dan. Tafu x'inhu xogħlu tfal? Proset, dan huwa pittur, artist. Bravi ħafna. Issa hawnhekk għandi xi ħadd ieħor da vera importanti għax mingħajru l-ħaxix ma jikbirx u lanqas il-frott. Mela x'inhu xogħlu dan? Proset, dan huwa bidwi Matti. Issa f'hawnhekk għandi xogħol differenti mingħajr din ma nitalmux. Mela x'inhu xogħla Matti ħanara? Proset, għalliema. U hawnhekk għandna persuna oħra importanti. X'jagħmel dan? Proset, dan ifejjaqna, allura huwa t-tabib. Mat-tabib imma ġieli jkun hemm xi ħadd ieħor miegħu. Ħanaraw naqra Matti. Proset, infermiera. Jeżistu wkoll nies li jkunu fuq barra, iżommu l-ordni. Min iżomm l-ordni? Ekku, il-pulizija iżomm l-ordni. Proset. U issa daqtet jaqbadni l-ġuħet inxom riħa tfuħ. Min isajjar? Proset Matti, il-kok isajjar. Tħobbu s-sajru inta mal-Mamà? Inti Matti tħobb is-sajjar mal-Mamà? Iħobb ukoll. Melissa ejja ħanibdew naqraw l-istorja tal-lum. Xtaqet issir il-Mamà. Ejja ħanaraw flimkien. Meta kienet żgħira, il-Mamà kienet toħlom li ssir infermiera jew tabiba, kif qed naraw hawnhekk. Ġieli qalet li se ssir kantanta jew ballerina. Tħobbu tisnu tfal. Meta kibret ftit ieħor, il-Mamà xtaqet issir ħajjata jew koka. Kienet tieħu gost tgħid lin-nanna fil-faċendi tad-dar u darba qaltilha li meta tikber se ssir fattiga. Kienet tħobb ukoll tilgħab bil-pupi u kienet toqgħod tallimhom daqs li kieku kienet l-għalliema tagħhom. Għax għadkom tkunu tafu li l-Mamà xtaqet issir għalliema. In-nanna kellha ħafna pjanti sbieħ u l-Mamà kienet tieħu gost tarhom jikbru. Min jaf kieku insir ġardinara, kienet spiss tistaqsi lilha nnifisha.
id-dama tkun pjanti d-dar, tieħdu ħsiebhom, inti Matti tieħu ħsiebhom il-pjanti? Jieħu ħsiebhom. Darba l-Mamà ra dokumentarju sabiħ immens u ddeċidiet li ssir esploratriċi. Xtaqet iddur id-dinja kollha biex tara muntanji, il-foresti u xmajjar ta' ħafna pajjiżi differenti. Issa li kibret il-Mamà tiegħi saret kantanta. Kull jum tkantali biex norqod. Infermiera tieħu ħsiebi u ħsieb il-papà meta nkunu ma nifilħux. Tieħu ħsiebkom il-Mamà meta ma tkunu ma tifilħux? Iva, hux veru inti Matti? Ekku, x'il-Mamà tħobbna. Xtaqet ukoll issir għalliema. Hija għalliema wkoll il-Mamà imma għax tallimni affarijiet ġodda u interessanti. Saret ukoll koka, issa jrinna ikel bnin, sustanzjuż u tajjeb għal saħħitna. Ukoll ħajjata, sikwit ħid xi ħaġa d-dar jew issewwili l-qalziet tal-uniformi li ma noċ kemm il-darba taqqabtu. Ballerina wkoll, meta r-radju jdoq xi diska sabiħa, il-Mamà titlaq kollox minn idea u erħila tisfen u timmudella. Naħseb terġa' tħossha ta' 18-il sena. Kif ukoll fattiga, dejjem tagħmel dak kollu li tista' biex tara li d-dar li ngħixu fiha tkun nadifa u komda. Intom tgħinuha lill-Mamà, importanti li ngħinuha, inti tgħinha l-Mamà Matti. X'tagħmel inti d-dar? Iħobb ifarfar. Kif ukoll ġardinara, hi tiddokra l-pjanti b'ċerta ħlewwa u d-delikatezza li ma bħala. Kemm tagħmel ħafna affarijiet il-Mamà d-dar. Saret ukoll esploratriċi, jien u nesploraw id-dinja flimkien. Il-Mamà tiegħi saret Mamà ta' vera. Inħobbok Mamà, inħobbok. U hawnhekk spiċċajna l-istorja tal-lum. Nispera li jogħġbitkom din l-istorja li jisimha Xtaqet issir il-Mamà. Oġbitek Matti? Bravo! Melissa tfal, il-Mamà ħaqqa li nagħmluha xi ħaġa sabiħa u issa ħanurikom kif nistgħu nagħmluha fjura vera sempliċi biex intewaq lill-Mamà jew lil-Nanna jew il-dawk li jieħdu ħsiebna. Mela, Matti issa mur poġġi bil-qiegħda ħalli nagħmlu il-craft. Mela, hawnhekk għandi l-fjuri u ħanamlu fjura għall-Mamà. Ħanressaq ftit dawn ħalli nurikom kif nagħmlu dawn il-fjuri vera sbieħ u vera sempliċi. Mela kull m'għandna bżonn karta ħadra għal-weraq, karta roża, imqas, pipe cleaner u kolla. Mela kull ma rridu nagħmlu inqassu forma ta' fjura. Tista' tkun hekk jew hekk, ma tagħmilx differenza. Mbagħad biex naqtaw il-weraq biex nagħmluhom hekk, nittu il-karta fin-nofs, naqbdu l-imqas, l-importanti ma jkunx għall-ponta, jkun għat-tont, u naqtaw forma ta' werqa. Dak kollox. Naqbdu kollha.
nagħmlu ftit kollha fuq l-ewwel karta u nagħmlu il-pipe cleaner hekk fin-nofs. Nagħmlu naqra kollha malaj. Hekk. U hekk. Diġà qed niffurmawha. Naqra kollha fuq il-weraq. U hekk għamilna il-fjura tagħna. Vera sempliċi imma l-mamà tieħu pjaċir biha żgur. Ukoll nistgħu nagħmluha vażun b'ħafna fjuri differenti. Nispera li ħadtu gost miegħi u ma' Matti u jien narakom darb'oħra. Saħħa tfal!